Fl-aħħar xhur id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi wettaq numru ta' xogħlijiet ta' tisbieħ fil-faċilitajiet sportivi tal-Luqa St Andrews FC bilan li tfal li attendu f'din in-nursery jippratikaw il-logħba tal-ballun f'ambjent isbaħ u aktar sigur. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia irrimarka kif dawn ix-xogħlijiet f'din in-nursery jingħaqdu ma' għexieren ta' proġetti oħrajn li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fl-aħħar sena wettaq f'numru ta' qagħdiet sportivi madwar Malta. Kemm huwa importanti li nibqgħu ninvestu fit-tfal tagħna. It-tfal tagħna li mhumiex biss il-preżent ta' dan il-pajjiż, iżda huma l-futur tal-ġejjieni. U dak li qegħdin naraw li nkomplu nimbuttaw l-qudiem bħala Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li nkomplu nkunu ta' għajnuna bis-saħħa kollha tagħna lil-laqdiet volontari, lil klabs sportivi sabiex nipprovdu faċilitajiet tal-aqwa livell għat-tfal tagħna. Il-President tal-Luqa St Andrews FC Evan Camilleri u l-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Trustin Farrugia kien irrimarkaw kif dawn ix-xogħlijiet huma ta' importanza kbira għall-isport u għall-logħba tal-futbol, kif dawn ix-xogħlijiet jgħinu biex il-futbol jimxi aktar il-qudiem.